Waħda mill-kwalitajiet sbieħ li għandu l-bniedem hija l-kapaċità li jisma'. Mhumiex ftit dawk fostna li jxenqu biex jisimgħu kelma bis-sens li jistgħu joqogħdu fuqha. Fl-istess ħin illum il-bniedem hu ttentat jalaq widnejh għax ejja jisma' kliem li għandu ħoss ħelu imma vojt. Il-kliem sar wisq irħis, tant li sar faċli nilagħbu bih. F'ċertu sens, illum il-bniedem qed jagħżel li jkun trux. F'dan il-kuntest storiku naraw tilma' il-missjoni tal-Knisja li xxandar lil Kristu. Kif jgħid San Pawl lil Timotju, il-kelma ta' min jemmina u jilqaħħa l-kollox. Fi kliem ieħor naraw is-siwi u l-urġenza ta' evanġelizzazzjoni ġdida. Tiġina f'moħħna l-ġrajja meta ġabu quddiem Ġesu wieħed trux u mbikkel. Ġesu refa' għajnejh lejn is-sema, lissen kelma u dak infetħulu widnejh u qabad jitkellem sewwa. Dan l-istess servizz tista' u għandha toffrih il-Knisja lis-soċjetà tagħna li proprju għaliex ittarxet qed issib diffikultà biex titkellem sewwa fuq suġġetti importanti ħafna bħalma huma Alla nnifsu, il-ħajja umana, il-familja, id-dinja tax-xogħol, l-ekonomija u x-xjenza. Għandna bżonn niksbu l-ħila li biha nikkomunikaw ma' xulxin biex inkunu tassew familja waħda fejn hemm interess ġenwin fil-ġid komuni. Għandna bżonn insibu dak il-kliem li għax jolqot fil-laħam il-ħaj jibni lill-persuna. Neħtieġu kelma li ċċarrat il-maskra tal-ipokresija biex nibnu relazzjonijiet aktar ġenwini u ġusti. Neħtieġu kliem li jfejjaq. Ikun verament akkwist jekk insibu dak il-kliem li kapaċi idewwaq il-benna tal-irġulija. Fuq kollox illum lil bniedem toqsu dik il-kelma li timlih bil-kuraġġ biex jikser is-silenzju u jbexxa aktar fommu, kemm fil-pjazza u kemm fuq it-suntier, biex iċċaqlaq l-ilma qiegħed kemm fil-qasam soċjali u kemm f'dak reliġjuż. Qabel ma lissen il-kelma li biha fetaħ widnejn dan ir-raġel u hekk għenu jitkellem sewwa, Ġesu refa' għajnejh lejn is-sema biex jurina li dik li tagħti smigħ lit-torox u l-kelma lill-imbikmin hija l-kelma li tinżel mis-sema. Din il-kelma hija Ġesu nnifsu. Kif jgħidilna San Ġwan fl-Evanġelju tiegħu, il-Verb sar bniedem u għammar fostna. Dan huwa l-Vanġelu. Mhux ktieb li jiġbor fih rakkonti sbieħ tal-imoddi, imma wieħed mill-modi kif Kristu l-xoxt jagħmel lilu nnifsu preżenti fl-istorja tagħna llum. Il-Vanġelu huwa konferma li Alla ma baqax sieket u indifferenti quddiem l-istorja, imma tkellem billi tagħna lill-Ibnu. Din hija l-kelma li ssalva. Fil-ftuħ tal-aħħar sinodu tal-Isfiet, il-Papa Benedittu XVI saħaq li l-għan ta' din l-evanġelizzazzjoni huwa li ngħinu lill-bniedem jiltaqa' mal-mulej li waħdu jista' jimla lill-eżistenza tagħna b'tifsira profonda u ta' paċi. Biex ngħinu lill-bniedem isib mill-ġdid il-fidi, għajn ta' grazzja li ġġib il-ferħ u t-tama fil-ħajja personali, familjari u soċjali. U fil-messaġġ finali ta' dan is-sinodu naqraw li il-ħidma ta' l-evanġelizzazzjoni ġdida tikkonsisti fil-li nipproponu mill-ġdid lil-qalb u lil-moħħ
spiss aljenati u mħawda tal-bnedmin ta' żmienna, jiġifieri l-ewwel net lilna nfusna, il-ġmiel u l-ġdid li hemm fil-laqgħa ma' Kristu. Nistednukom ilkoll tikkontemplaw il-wiċċ ta' Sidna Ġesu Kristu. F'dan l-appell għandna s-sustanza tal-ħidma pastorali tagħna bħala Knisja. Ħażina lina jekk ma nxandrux lil Kristu. Ħdejn din il-missjoni ta' evanġelizzazzjoni, kull ħidma oħra li ssir mill-Knisja u fil-Knisja hija ħuxlief u tiben. Tant huwa urġenti li l-kelma t'Alla tasal fil-qalb tal-bniedem li nappellaw kemm lill-individwi u kemm lill-komunitajiet ekklesjali biex niflu ftit jekk l-evanġelizzazzjoni kif infissra aktar il fuq hijiex priorità fil-ħidma tagħna. U jkollna l-kuraġġ biex fl-analiżi tal-ħidmiet pastorali impoġġu fl-ewwel post dak li għandu jiġi l-ewwel. Din il-kelma tinsab fil-Bibja. U aħna l-isfijiet napprezzaw li aktar ma jgħaddi żmien, aktar gruppi qed jiltaqgħu madwar il-kelma. Imma l-Knisja temmen ukoll li anke fid-dinja ta' madwarna hemm iż-żerrija tal-Verb, jiġifieri sinjali tal-preżenza ta' Kristu. Għalhekk jekk irridu nwasslu l-bxara tajba, ma nistgħux ma niftħux widnejna wkoll għal dak li qed tgħid id-dinja. Id-dialogu mas-soċjetà huwa qlieħ u mhux telf. Għax hemm naqraw ukoll x'qed jikteb Alla fil-ktieb tal-istorja tad-dinja. Aspett importanti f'dan l-eżerċizzju huwa d-dialogu bejn il-fidi u l-kultura. Is-Sinodu jgħidilna li l-evanġelizzazzjoni l-ġdida għandha bżonn li jkun hemm patt ġdid bejn il-fidi u r-raġuni. Konvinti li l-fidi għandha r-riżorsi proprji tagħha biex tilqa' kull frott tar-raġuni meta din hi miftuħa għal Alla. Ġesu fejjaq lir-raġel trux u mbikkem fl-inħawi pagani tad-Dekapoli, fejn kien hemm taħlita ta' kulturi, reliġjonijiet u filosofiji. Dan il-kuntest jiġbaħ lis-soċjetà tagħna llum. Flok ma ħarab minn din ir-realtà, Ġesu nqeda b'din l-okkażjoni biex jiftaħ dialogu magħha. Il-Knisja ikkonvinta wkoll li trid tiftaħ widnejha beraħ għal karba tal-bniedem imobbi bis-salib. Bħal Kristu li tniet quddiem ir-raġel trux b'sinjal ta' protesta kontra l-ħażin li wera saħħtu fit-truxija u tbikkim tar-raġel, il-Knisja titniet tnejda meta tilmaħ il-bniedem miġruħ. Sow jekk din il-ġerħa hija fiżika, morali jew spiritwali. Din it-tnejda tixed li l-Knisja lesta li ssawwab il-balzmu li jfejja il-ġerħat, l-aktar billi xandar il-Vanġelu li kapaċi jfejja kull djufija fil-bniedem. Il-Knisja ma tistax tingħalaq fl-ambjent komdu u mħares tas-sagristiji, imma trid tfittex li timi tas-Samaritan it-tajjeb li jgħaddi minn kull triq, anki l-iktar waħda imwarba u perikoluża, fejn tiltaqa' ma' Kristu preżenti fil-bniedem ferrut u mitluq. Din l-evanġelizzazzjoni l-ġdida titlob ukoll il-Knisja mhux biss tixxotta dmuħ minn għajnejn l-umanità, imma tagħmel minn kollox biex ma tħallix demat ġodda jixirfu fuq ħaddejn l-umanità.
Dan ifakkarna fl-appell li jaslilna mis-sinodu li hemm bżonn niskopru spazji ġodda fejn iltaqgħu ma' Kristu, atteġġjamenti tas-sew evanġeliċi li għandhom eruqhom fl-esperjenzi l-aktar profondi tal-ħajja tal-bniedem, bħalma huma il-familja, ix-xogħol, il-ħbiberija, il-faqar u l-provi tal-ħajja u l-bqija. Imma biex tista' tevanġelizza tas-sew, jeħtieġ li l-Knisja toqgħod l-ewwel f'riġlejn il-mulej tisma' l-kelma tiegħu. Għaliex jekk l-insara partikolarment dawk ta' quddiem nett huma torox għall-kelma, kif jistgħu iwasslu l-kelma? Knisja spiritwalment għajjiena ma tistax tippretendi li tkun ta' stimolu spiritwali għas-soċjetà. Ikun hemm evanġelizzazzjoni ġdida jekk il-Knisja tiġġedded minn ġewwa, fil-membri u fl-istrutturi tagħha. Dan it-tiġdid iseħħ jekk widnejna jinfetħu għall-kelma li għandha qawwa toħloqna mill-ġdid. Għalhekk inħossu ta' bilħaq li qabel xejn għandna nikkonvertu aħna stess u ninħakmu minn Kristu li waħdu kapaċi jġedded kollox. Nafu li jeħtieġ narfu bl-umiltà kollha id-djufija tagħna quddiem il-ġrieħi tal-istorja u ma nibqgħux lura milli narfu id-dnubiet personali tagħna. Aktar ma dan il-proċess ta' konverżjoni ikabbarna fix-xepp ma' Kristu, aktar il-kelma tagħna titwemmen. Iż-żmien tal-Avvent huwa tħejjija biex fil-milied niċċelebraw il-misteru tal-kelma li saret laħam u għamret fostna. Hekk li aħna stajna immissuha bidejna. Filwaqt li nħeġġu lill-Knisja f'pajjiżna biex f'dan iż-żmien partikulari tilqa' lil Kristu b'attitudni mġedda, bl-interċessjoni ta' Marija, Omm il-Kelma, nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqaf magħna biex ma nibżgħux nilqgħu l-isfida tal-evanġelizzazzjoni l-ġdida li għandha l-qawwa li tagħti smigħ lit-torox u l-kelma lill-imbikmin. Nafdawkom f'idejn Alla u l-kelma tal-grazzja tiegħu li għandha l-qawwa li tibnikom u tagħtikom semkom fost dawk li huma ikkonsagrati lilu. Natukom il-barka pastorali tagħna.